Għandhom biss 15, 16 u 19 sena tliet immigranti li tresqu l-qorti s-sibt filgħodu akkużati bil-ħtif tal-bastiment El Hibluan aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-ħtif seħħ ftit tas-sigħat wara li l-kaptan tal-bastiment kien salva 108 immigrant madwar 6 mili l barra mill-kosta Libjana. Kien għalhekk li l-Forzi Armati ta' Malta kmieni il-ħamis filgħodu telgħu abbord il-vapur u ħadu lura l-kontroll minn idejn l-immigranti. It-tlet irġiel jinsabu akkużati li ħatfu l-vapur bl-użu ta' teddid, forza u intimidazzjoni. It-tlieta wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom u talbu l-ħelsien mill-arrest. Madankollu l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ċaħdet din it-talba fid-dawl li qed iridu jixdu aktar persuni u għal fatt li tliet akkużati m'għandhomx il-mezzi biex iħallsu d-depożitu mitlub mill-qorti bħala garanzija għal ħelsien tagħhom. Il-Maġistrat ordnar li ż-żewġ minuri jinżammu taħt il-kura tal-Istat u li jsir dak kollu possibbli għas-sigurtà tagħhom. Barra minn hekk iddeċidiet li jisimhom ma jixxandarx. Tnejn mill-akkużati huma mill-Ginea u l-ieħor mill-Kosta tal-Lavorju. Il-ħtif tal-bastiment qed ikun meqjus bħala qatt terroristiku u jġib miegħu sentenza ta' bejn 7 u 30 sena priġunerija. Għall-akkużati deru l-avukati Cedric Mifsud, Gianluca Cappitta u Neil Falzon, filwaqt li l-ispetturi Omar Zammit u Krista Armeni mexxew il-prosekuzzjoni.